Tliet membri parlamentari tal-Kumitat tal-Libertajiet ċivili tal-Parlament Ewropew talbu lill-Prim Ministru Joseph Muscat biex iħalli lill-MV Lifeline, Seawatch u l-ajruplan Moonbird jagħmlu l-missjoni tagħhom biex isalvaw il-ħajjiet. Dan wara li tnejn filgħaxija kellhom laqgħa mal-ekwipaġġi tal-MV Lifeline u Seawatch. Martina Anderson, Jean Lambert u Peter Niedermuller qed jibgħatu ittra miftuħa lill-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat dwar il-waqfien tal-bastimenti u l-inġenji tal-ajru ta' tiftix ta' salvataġġ ta' dawn l-NGOs u ma qed jenfasizzaw li qatt umanitarju pass salvataġġ fuq il-baħar mhuwiex reat u qatt m'għandu jiġi kriminalizzat. F'Lulju li għadda, il-Parlament Ewropew adotta riżoluzzjoni li tenfasizza li l-atti ta' assistenza umanitarji m'għandhomx jiġu kriminalizzati. Huma fakru wkoll l-appoġġ tagħhom għar-riforma tas-sistema ta' Dublin ibbażata fuq kondiviżjoni tar-responsabbiltà u solidarjetà, pożizzjoni li hija adottata wkoll mill-Parlament Ewropew. Fl-ittra tagħhom dawn it-tliet MEPs qed jitolbu lill-Gvern biex iwaqqaf din it-detenzjoni illegali ta' dawn id-dgħajjes u l-ajruplan Moonbird biex bekk jitħallew jitilqu minn pajjiżna. Filwaqt li qed naraw numru akbar ta' mwiet fuq il-baħar u sitwazzjoni ta' sigurtà li qed tiddeterja fil-Libja, li nsalvaw il-ħajjiet fil-baħar għandu jibqa' l-prijorità. In-nies qed jisparixxu fil-baħar, is-sitwazzjoni tant saret gravi li s-sajjieda meta jkunu f'nofs il-baħar qed isibu iktar nies mill-luħud huma tennew id-diżappunt tagħhom għall falliment tal-Gvern li mhux qed jikkoopera ma' dawn l-NGOs biex bekk ikun jistgħu jiġu salvati iktar ħajjiet. It-tliet MEPs saħħu li se jkomplu jaraw li jkun hemm tqassim ġust bejn l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea tan-nies salvati fuq il-baħar. Waqt li jħeġġu lill-Kunsill biex jadotta l-pożizzjoni tiegħu se jużaw il-mezzi kollha għad-dispożizzjoni tagħhom biex jikkonvinċu lill-Istati Membri biex jirrolokaw nies li jkunu żbarkati f'Malta. F'Ġunju li għadda, l-MV Lifeline inqabad f'nofs kwestjoni taħraq bejn Malta u l-Italja, hekk kif iż-żewġ pajjiżi rrifjutaw li jieħdu r-responsabbiltà tal-persuni salvati abbord dan il-vapur. Fuq il-vapur kien hemm 239 immigrant u l-kaptan Olandiż flimkien mal-ekwipaġġ tiegħu għadhom għaddejjin bil-proċeduri fil-qorti. Il-bord ta' Seawatch kien bagħat ittra lill-Prim Ministru fejn żammu responsabbli għall-imwiet li qed iseħħu fl-ibħra meta dawn jistgħu jiġu evitati bil-ħidma tal-istess vapur. L-MV Seawatch bħall-MV Lifeline jinsab miżmum mill-awtoritajiet Maltin skont il-bord mingħajr ġustifikazzjoni legali.